Taċċettaw qatt l-affarijiet kif huma, kunu intom li tasperaw għal-bidla u waħdmu stinkaw biex dak li temnu li huwa sew iseħħ. Kliem ta' ispirazzjoni mill-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li tfalu żgħażagħ minn skejjel sekondarji differenti li parteċipaw fil-Parlament taż-żgħażagħ u għaddew numru ta' mozzjonijiet kontra l-vjolenza domestika. Sfidaw kollox, sfidaw il-ħsibijiet, taċċettawx kollox kif inhu, tkellmu, argumentaw, jekk hemm affarijiet li ma jogħġbukomx, bidluhom. Tistennewx illi d-dinja qed tinbidel u ħad tinbidel waħedha, imma kunu intom illi tbidlu id-dinja. Wissihom ukoll biex ma jibqgħux passivi fil-konfront tal-vjolenza domestika. Il-bullying fuq ix-xogħol taċċettawx, ifqu, tkellmu, l-ikbar għadu illi ma jħallinniex nirbħu il-vjolenza huwa skitt. Attività li mhux biss waslet biex huma jiddiskutu suġġett tant sensittiv u importanti, imma wkoll ispirat lill-oħrajn biex huma wkoll jaspiraw illi jilħqu mexxejja ta' pajjiżna. Ma tantx naraw nies f'pożizzjonijiet għolja u qatt f'Malta ma kellna Prim Ministru mara sal-sissa u nixtieq li l-qudiem insir waħda minn daw in-nies li qed naraw hawnhekk illum. Hemmhekk bdejna nitgħallimna li n-nisa u l-irġiel huma ugwali u li aħna ndaqs. Nixtieq wasal il-messaġġ li rridu nagħtu aktar importanza lil vjolenza domestika u rridu nagħtu aktar importanza wkoll il-kaġuni u nagħmlu aktar riklami. Fil-Parlament għaddew 5 mozzjonijiet differenti li fost l-oħrajn jitolbu għal edukazzjoni dwar violenza domestika imma wkoll appoġġ lil vittmi u kura lill-aggressuri li madankollu jekk joqsu milli jirriformaw allura jaffaċċjaw pieni aktar ħorox. Mozzjonijiet oħra jitolbu għal infurzar fuq differenzi fil-pagi bejn is-sessi u inċentivi biex bniet u sobien jidħlu għal korsijiet li huma tradizzjonalment esklużi minnhom. Bid-diskussjoni preżeduta mid-Deputat Speaker Claudette Buttigieg, preżenti kien hemm ukoll diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra, fosthom il-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar, il qal il-membri parlamentari huma obbligati jieħdu azzjoni kontra l-vjolenza domestika. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus faħħar lil dawn it-tfal l-inizjattivi tagħhom waqt li Ivan Bartolod nota li huma juru li pajjiżna għandu futur grazzi għal proposti intiżi li jġibu l-bidla. Iċ-Chairperson tal-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika Joe Ġaradda qal li din id-diskussjoni kienet sinifikanti għaliex it-tfal u żgħażagħ ukoll huma vittmi affettwati mill-vjolenza domestika. Waqt il-Kummissarju tat-Tfal Pauline Micheli tkellmet dwar id-diffikultà li t-tfal jirrapportaw lill-ġenituri tagħhom. Bħalissa għaddejja wkoll diskussjoni fil-Parlament dwar liġi kontra l-vjolenza b'bażi tal-ġeneru waqt li ninsabu f'nofs kampanja ta' 16-il ġurnata ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika.